Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Ħutijie narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqadsa Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo.
nitolbu. O Alla, inti konsagrajt lill-ibnek il-waħdini bl-Ispirtu Santu u għamiltu l-Messija u l-Mulej. Fil-ħnina tiegħek għamel li aħna li għandna semm il-konsagrazzjoni tiegħu inkunu xhieda tal-fidwa quddiem id-dinja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. L-Ispirtu ta' Sidi l-Mulej fuqi għax il-Mulej jikkonsagrani biex inwassal il-bxara tajba lil-fqajrin, batni ndew il-qalb miksura, biex inħabbar il-ħelsien lill-imjasrin u lil-ħabsin il-ftuħ tal-ħabs, biex inniedi s-sena tal-grazzja tal-Mulej u jum il-vendetta ta' Alla tagħna, biex infarraġ lill-imniktin, biex inferraħ lil dawk li jibku f'Sion, natihom kuruna flok irmiet, żejt tal-ferħ flok l-ilbies tal-vistu, lana tal-foħrija flok ruħ mitluqa. Lilkom isejħulkom il-qassisin tal-Mulej, għaddejja ta' Alla tagħna isemmukom. Jien bis-sewwa nħallasom u nagħmel magħhom patt tal-dejjem. Nisilhom ikun magħruf fost il-ġnus u wliedhom qalb il-popli. Kull min jarahom jarafhom li hu nisel imbierek mill-Mulej. Il-kelma tal-Mulej. It-tieba tal-Mulej irrid dejjem naħanni. Sibt il-David għaddejtijaj, bizzejtijaj jingħad liktu, u tkun idi dejjem miegħu, u drijaj ukoll isaħħu. It-tieba tal-Mulej irrid dejjem naħanni. Il-fedeltà u t-tieba tiegħi jkunu miegħu, bismi titqawwa s-seta tiegħu, u jsejjaħli mis-sirient, Alla tiegħi u blata tas-salvazzjoni tiegħi. It-tieba tal-Mulej irrid dejjem naħanni. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwann Apostlu. Grazzja lilkom u slim mingħand Ġesu Kristu ix-xhud fidil, il-kbir fost il-mejtin,
il-prinċep tas-saltna tad-dinja, lil dak li ħabna u li ħalna minn nubietna bis-saħħa ta' demu, u li għamilna saltna assisin għal-Alla tiegħu u missieru, lilu glorja u s-seta għal dejjem ta' dejjem ammen. Arawh ġej fi sħab u l-għajnejn kollha jarawh, u kol dawk li kienu nifduh, u r-razzezz kollha tal-art jibdew iħabtu fuq sidirhom minħabba fih. Iva, ammen. Jienu l-Alfa u l-Omega, jiena il-Mulej Alla, li hu u li kien u li għad irid jiġi, dak li jista' kollox. Il-kelma tal-Mulej. L-Ispirtu tal-Mulej fuqi batni nwassal il-bxara tajba lil-fqajrin. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Dak iż-żmien Ġesu ġie f'Nażaret fejn kien trabba, daħal fis-sinagoga tagħhom kif kien imdorri jagħmel nhar ta' Sibt u qam biex jaqra. Tawh f'idejh il-ktieb ta' Eżajja l-profeta, fetħu u sab fejn kien hemm miktub dan li ġej. L-Ispirtu tal-Mulej fuqi għaxu jikkonsagrani, batni nħabbar il-ħelsin lill-imjasrin, inwassal il-bxara tajba lill-fqajrin, u d-dawl mill-ġdid lill-omja, inrott il-ħelsin lill-maħqurin, u nixandar is-sena tal-grazzja tal-Mulej. Imbat reġala il-ktib, taħlura lil-qaddej u qad bil-qeda. Għajnejn kulħadd fis-sinagoga kienu msamra fuqu, u beda jgħidilhom din il-kidba seħħet illum, intom tisimgħu. Il-kelma tal-Mulej.
Ġesu ġie f'Nażaret fejn kien trabba. Nażaret hija il-belt tal-inkarnazzjoni. Il-belt fejn Marija ta' Nażaret laqat l-istedina tal-mulej biex issir amara tal-Ispirtu Santu, li benta Alla inkarnat. F'Nażaret hemm miktub verbum Dei hic caro factum est. Li benta Alla hawnhekk sar bniedem. Ġie f'Nażaret. Nażaret il-belt li kienet tafu, li kienet taf lil Giuseppi il-Mastru Daxxa, li kienet taf ir-razza u r-radika. Ma nafuhomx il-ħutu. Ġie f'daru. U bħalma ġara fuq ommu, il-mulej jikkonferma wkoll li l-ispirtu tal-mulej kien jistrieħ fuqu. Kien hemm bżonn li kif l-ispirtu xeħet id-del qaddis tiegħu fuq l-omm, ikun ukoll f'Nażaret li l-mulej iħabbar u jiddikjara li l-ispirtu tal-mulej fuqu. U l-ispirtu tal-mulej kien fuqu biex jikkonsagrah, biex jaqtow mill-mal-bnedmin u li kien Alla li sar bniedem. Ma jikkonsagrah għal missjoni partikolari biex iħabbar il-ħelsien lill-mjasrin, iwassal il-bxara tajba lill-fqajrin, id-dawl mill-ġdid lill-lomja. Ixandar is-sena tal-grazzja tal-mulej. Din il-grazzja li hija imħabba u ħniena, għax il-kelma ħaris hekk tfisser, kemm imħabba u kemm ħniena. Din il-kidba seħħet illum intom u tisemgħu. Bħalma ġara wkoll fl-inkarnazzjoni, jew tisma' l-kelma tal-anġlu u tajt iva għall-istedina tal-mulej, il-kidba, il-kelma seħħet fil-ġuf. Il-kelma saret laħam fil-ġuf ta' Marija. Din iż-żjara ta' Ġesu fil-belt tiegħu kif nafu spiċċat ħażin ħafna. Għaliex il-kapitlu 4 ta' San Luqa għandu bidu u għandu wkoll tmiem li ma naqrawx illum. Il-bidu huwa taqtija qalila bejn Ġesu u Satana, u tmiem tiegħu huwa r-rifjut tan-Nażrin li jaċċettaw li dan huwa l-iben ta' Alla u jippruvaw jitfgħuh mill-għoli għall-isfel. B'xi mod il-ħajja ta' kull saċerdot hija wkoll immarkata mhux biss bil-konsagrazzjoni biż-żejt tal-qdusija, imma wkoll bit-taqtija kontinwa ma' Satana u l-periklu tar-rifjut. Aħna ma nistgħux niċċelebraw b'ferħ kbir dan il-ħamis ix-xirka filgħodu mingħajr ma niftakru f'dan il-kontest polemiku, kważi konflittwali, li fih titħabbar is-sena tal-grazzja.
il-mulej jirbaħ fuq Satana u jrebbaħna miegħu, imma aħna l-koll nafu kemm il-darba jirbħilna fit-taqtija tagħna miegħu. Kemm il-darba wkoll aħna nkunu affaċċati minn rifjut ikraħ ta' min meta jħares lejna jiskandalizza ruħna. Dan ma nafux minnu jirrazza u r-radika tiegħu. Kif jista' jkun dan li ġibilna il-bxara tajba, id-dawl, il-ħelsien? Dan il-kuntest li fih Ġesu iniedi il-missjoni tiegħu m'għandux jaqtanna qalbna, imma iqarribna iżjed lejh. Għaliex bħalma jgħid il-ktieb tal-Apokalissi mill-ewwel kapitlu, lil dak li ħabna u li ħalna minn dnubietna bis-saħħa ta' demmu u li għamilna saltna assisin għal Alla tiegħu missieru, lilu l-glorja u s-seta għal dejjem ta' dejjem. ħalna minn dnubietna bis-saħħa ta' demmu. Dan huwa l-prezz tas-saċerdozju tagħna. Dan huwa l-prezz tal-ministeru tagħna. ħalna minn dnubietna bis-saħħa ta' demmu u għamilna saltna assisin. Imma kull darba li smajna l-kelma assisin fil-liturġija tal-kelma tal-lum, dejjem kienet kwalifikata din il-kelma għażiża. Jekk naraw aħna il-profezija ta' Iżajija li Ġesu adotta u interpreta u wettaq, titkellem dwar il-qassisin tal-mulej għaddejja ta' Alla. Maħniex biss qassisin, maħniex biss għaddejja, aħna qassisin tal-mulej, aħna għaddejja ta' Alla. U hekk ukoll fl-Apokalissi qassisin għal Alla tiegħu u missieru. Kemm tkun ħaġa sabiħa li llum waqt li nġeddu il-wedijiet tas-saċerdozju tagħna li nagħmluhom quddiem l-isqof, imma nagħmluhom lil-mulej mhux lill-isqof. Aħna niftakru li nappartjenu lil-mulej u mhux lill-isqof. Aħna qassisin tal-mulej, għaddejja ta' Alla. Il-mulej li ħelisna mill-jasar tagħna, li ħariġna mill-ħabs ta' dnub u l-vizzijiet tagħna, li rid iniedi sena ta' mħabba u ħniena u grazzja għalina, jgħidilna wkoll li hu ġie biex idewwi l-qalb miksura. U għalhekk nitolbuh illum biex jatina iż-żejt tal-ferħ flok l-irmiet u flok l-bies tal-vistum, l-għana tal-foħrija flok ruħ mitluqa. Il-mulej Ġesu u jħabbar din is-sena ta' grazzja, jafu koll li taħallas prezz għaliha. Bħal maħna biex inkunu għaddejja tal-poplu nafu li rridu inħallsu prezz. Imma dak li fdijena u ħelisna minn dnubietna bis-saħħa ta' demmu jatina l-grazzja li aħna wkoll bħalu
għax aħna wkoll bħalu midlukin biż-żejt imqaddes li jġib ismu. Aħna wkoll Ħristos, kull wieħed minna, jatina l-grazzja li nkunu xhieda fidili. Grazzja lilkom, osliem minant Ġesu Kristu, ix-xhud fidil. U li eżist ta' kull sena bħallum issir it-tifkira ta' dak il-jum meta l-Mulej Ġesu ta' sem mis-saċerdozju tiegħu lill-Apostli u lilna. Aħna niċċelebraw din it-tifkira. Tridu intom iġġeddu quddiem l-isqof tagħkom u quddiem il-poplu qaddis ta' Alla il-wedijiet li darba għamiltu. Tridu intom tintrabtu iktar mal-Mulej Ġesu u siru tixbħu iżjed billi tiġħdu lilkom infuskom u twettqu dawk il-wedijiet li intom imqanqlin mill-imħabba ta' Kristu għamiltu b'ferħ kbir meta aċċettajtu l-uffiċċji qaddisa tagħkom fil-Knisja tiegħu dakinhar tal-ordinazzjoni saċerdotali tagħkom. Tridu intom tkunu amministraturi fidili tal-misteri ta' Alla, fl-Ewkaristija mqazza u fl-azzjonijiet liturġiċi l-oħra, u li bil-fedeltà kollha fid-dawl ta' Kristu r-Ras u r-Raj, taqdu dmir qaddis li talmu, imqanqlin mhux mir-reba l-ġid, iżda biss mill-ħeġġa l-irwieħ. U intom u liedi eżis itolbu għall-Preżbiteri tagħkom biex il-Mulej jixerret fuqhom bil-kotra il-ġid tiegħu. Bħalli huma bħala ministri fidili ta' Kristu, il-qassis il-kbir tagħna, iwasslu komandu li hu l-għajn tas-salvazzjoni. Kristu ismana, Kristu ilqa' it-talb tagħna. U jitolbu għalija wkoll biex inkun fidil fil-qadi ta' dmir apostoliku, għafdat li fiċ-ċokon tiegħi, u nsir fostkom ġbija ħajja u dejjem iżjed perfetta ta' Kristu li hu l-qassis ir-raj tajjeb li mgħallem u l-qaddej ta' kulħadd. Kristu ismana, Kristu ilqa' talb tagħna. Il-Mulej ħarisna l-koll fl-imħabba tiegħu u Alla jwassalna l-koll kemm aħna rajja u merħla fil-ħajja ta' dejjem.
Redemptor sume carmen, temet continentium. Flimkien. O Redemptor sume carmen, temet continentium. Arbor fetal malucem, hoc sacrandum protulit, fertoc prona presens turba, salvatori seculi. Consecrare tu dignare, rex perennis patria, o colivum signum vivum, iura contra demonum. O Redemptor sume carmen, temet continentium. U Alla missier ta' kull faraġġ. Intrid li permezz ta' ibnek il-morda jitfejqu mill-mart tagħhom. Fit-tjieba tiegħek agħti widen għat-talb tal-fidi. Ibgħat mis-sema d-difensur, l-Ispirtu Qaddis tiegħek, fuq dan iż-żejt li int oġbok tnislu mis-siġar għas-saħħa tal-bniedem. Xerret fuqu il-barka Qaddisa tiegħek. Biex daw kollha li jindilku bih ikollhom il-ħarsien fil-ġisem u r-ruħ u jeħilsu minn kull tbatija, minn kull nuqqas ta' saħħa u minn kull mart. Jidbirek minnek għalina mulej dan iż-żejt Qaddis tiegħek f'isem Sidna Ġesu Kristu. U Alla qawwa u ħarsin tal-poplu tiegħek. Birek dan iż-żejt li ħlaq bħala sinjal ta' qawwa u saħħaħ il-katekumeni li jindilku bih. Għatihom l-erf u l-qawwa tiegħek biex jifhmu aħjar l-Evanġelju ta' Kristu. Qawwilhom qalbhom għad-dmirijiet tal-ħajja nisranija u għamilhom ulied adottivi xierqa tiegħek
biex jieħdu twelid ġdid fil-Knisja tiegħek u jgħixu ħienja fiha bi Kristu Sidna. Uti eżis nitolbu lill-Alla l-Missier li jista' kollox biex ibirek u jqaddes din il-Griżma, mhux dawk li jindilku biha minn barra jħossu l-ġid tagħha minn ġewwa u tkun tistħoqilhom il-fidwa mingħand Alla. U Alla li għamiltilna s-sagramenti u tajtna l-ħajja, aħna nrodulek ħajr għat-tiba tiegħek li ma bħala. Għax int fil-patt il-qadim rid li ż-żejt ikun jaħbi fih innifsu il-misteru ta' tqaddis. U fil-milja ta' żminijiet oġbok turina b'mod tal-għaġeb it-tifsira sħiħa tiegħu f'ibnek il-għażiż Ġesu Kristu Sidna. U wara li salva lil bniedem bil-misteru tal-għajt, mela lill-Knisja tiegħek bl-Ispirtu Santu u b'għaġeb kbir għaniha b'uffiċċji qaddisa biex biha jitwassal sal-aħħar l-emil tas-salvazzjoni fid-dinja. Minn dak iż-żmien bil-misteru qaddis tal-Griżma intqassam il-għana tal-grazzi tiegħek lill-bnedmin. Hekk li wliedek imwielda mill-ġdid bil-ħasil tal-Magħmudija jitwettqu b'konsagrazzjoni mill-Ispirtu Santu, isiru ġbija ta' Kristu ibnek u jieħdu sehem mill-uffiċċju tiegħu ta' profeta, assis u sultan. Nitolbuk għalhekk mulej biex bil-qawwa tal-grazzja tiegħek din it-taħlita ta' fwejja u żjud issirilna sagrament tal-barka tiegħek. Xerred bil-kotra d-doni tal-Ispirtu Santu fuq ħutna li jindilku b'din il-Griżma. Żejjen bid-dija tal-qdusija kull post u kull ħaġa li jieħdu fuqhom il-marka dan iż-żejt qaddis. Imma fuq kollox, bil-misteru ta' dan iż-żejt ibqa' kabbar il-Knisja tiegħek sa ma tilħaq dik il-milja sħiħa meta int fid-dija tad-dawl tiegħek ta' dejjem issir kollox għal kulħadd ma' Kristu fl-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. O Redemptor sume Carmen, temet continentium, ut novetur sexus omnis, unctione Chrismatis, ut sanetur sauciatam, dignitatis gloriam. O Redemptor sume Carmen, temet continentium,
Lotamente sacro fonte, au fungantur crimina, uncta fronte sacro sancta, influent charismata. Ordenatus ex parentis, alvum in plens virginis, presta lucem claude mortem, Chrismatis consortibus. O Redemptor sune Amen, telet conscientia. barra mill-ewwel issa.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej biex is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek inaddafna bil-qawwa tiegħu mid-dnubiet tagħna tal-imoddi, iwettaqna fil-ħajja tal-grazzja u jmexxina l-qudiem fit-triq tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżuħal il-mulej Alla tagħna. Sewa u xira tassew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Inti konsagrajt lil-ibnek il-waħdini bl-Ispirtu Santu u għamiltu l-qassis il-kbir tal-patt il-ġdid li jibqal dejjem u biħsieb li ma bħalu oġbok tordna li s-saċerdozju waħdini tiegħu jibqa' dejjem fil-Knisja. Għax hu mhux biss iżejjen b'saċerdozju regali lil poplu miksub minnu, iżda wkoll fl-imħabba tiegħu għalina bħala ħutu, jażel li xi wħud u bitqejjed tal-idejn isaħibhom miegħu fil-ministeru qaddis tiegħu. Huma f'ismu ġeddu sagrifiċċju tal-fidwa tal-bniedem fl-ikla tal-għajt li ħejju għalu lidek. Imexxuhom bl-imħabba lill-poplu qaddis tiegħek u jqawwuh bis-sagramenti. Huma jiddedikaw ħajjithom għalik u għas-salvazzjoni ta' ħuthom. Iħabirku ħajsiru ġbija ta' Kristu u bħal sħiħa jagħtu bdejjem xhieda tal-fidi u tal-imħabba tagħhom. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġlu l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'fer kbir inkantawlek.
qaddis tassew int mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintluħ ix-xemx sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Biċ-ċokontana nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik-mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dawn il-misteri. Għaxu fil-lejl li fih ingħata għalina bħal ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, radlek il-ħajr, birek, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej aħna nagħmlu dan tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmin u tluħ glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu bratti l-ħaj nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Għaraf fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nimtlew bl-Ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġ nimqazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli u l-Martri glorjusi tiegħek u mal-qaddessin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Amen. Nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wetta fil-fidi fl-imħabba l-Knisja tiegħek tur il-mixja tagħha fid-dinja, il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Arċisqof tagħna Charles, l-isfijiet, il-Ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksib talik. Ilqa bit-talb bit-tieba it-talb u x-xewqat ta' din il-familja li inti rid tinġabar madwarek. Għadel missier ħanin il-ulidek kollha kull fejn jinsabu u għadhom miegħek il-koll. Ħen għal-ħudna mejtin, għal daw kollha li ħallew dil-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-sarġna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitax u għal dejjem bis-seb tiegħek bi Kristu sina li bih nitfawwar id-dinja b'kull ġid.
Fi Kristu ma Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu, kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowit jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fi tiġri iżeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba ħlina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, nħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li trid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infej. Jien tal-bint l-estejti.
nitolbu. Fiċ-ċokontana nitolbu Alla li tista' kollox biex aħna li ġeddidna bis-sagramenti tiegħek jistoqilna nsiru il-fwieħa ta' Kristu li għaxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Itlobkom todu bil-qeda. Huwa ta' ferħ kbir għalija li nawgura felu is-60 anniversarju mill-ordinazzjoni presbiterali tagħhom lil Patri Felician Bezzina Karmelitan, lil Duncan Grek minn Ħal-Qormi, lil Patri Leonard Mahoney Karmelitan, lil Patri Godfrey Mikallef Franġiskan Minuri u lil Patri Ġwann Mikallef tal-Franġiskani Minuri. Nawgurawlhom ħafna għal din is-60 anniversarju. Is-sena jalqu u jiċċelebraw il-ġublew tad-deb tagħhom saċerdoti li ġew ordnati fl-1967 u għalqu 50 sena ta' saċerdozju, Patri Hilary Abela, Franġiskan Kabuċin, Dun Tony Aġus, Dun Nikola Aquilina, Dun Karma Tart, Patri Alfred Baldacchino Kabuċin, Patri Joe Barbara tas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl, Monsignor Nori Bonavia, Patri Lucian Borċ, Agostinjan li qed Kuba, Patri Giuseppe Camilleri, Franġiskan Minuri, Patri Paul de Guara, Ġiżwita, Monsignor Tarcisio Delicata, Patri Lawrence Esseri, Salesian, Patri Marcellino Mejla, Franġiskan Minuri, Dun Remic Saliba, Don Juan Sammut, Patri Adorac Kembri Agostinjan li qed Għawdex, Patri Victor Shields tas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl, Monsignor Daniel Xkembri, Patri Alfred Ciberras tal-Franġiskani Minuri, Patri Edward Zammit tal-Franġiskani Minuri u Dunkam Zammit minn ħalsaf li qed id-dar tal-Kleru. Nawgurawlhom mill-qalb. Naħseb jien dan il-grupp jiġi daqskemm għandna seminaristi bħalissa, ġifieri jridu nitolbu għal vokazzjonijiet. U fl-1992 ġew ordinati saċerdoti u għalhekk jalqu 25 sena il-ġublew tal-fidda Patri Edgar Busuttil Ġiżwita, Don Joseph Gallia u Patri Joseph Zammit Agostinjan. Nifirħulhom bil-qalb. Iltqajt ma' diversi gruppi ta' abbatini u jina nixtieq nawgurawlhom li hawnhekk nirringrazzjakom tal-preżenza tagħkom, għażiż tfal u żgħażagħ, u nitolbu biex il-mulej jażel minnkom uħud għas-saċerdozju u għall-ħajja reliġjuża. Nagħtuhom ċabċipa lil daw it-tfal u żgħażagħ li ġew. Illum il-mulej xerret fuq il-Knisja kollha iż-żejt tal-konsagrazzjoni tiegħu, iż-żejt tal-ferħ, iż-żejt tal-qdusija, iż-żejt tal-paċi u tal-maħfra, u għalhekk nitolbu wkoll għal vokazzjonijiet reliġjużi femminili u għal katekisti. Nitolbu l-mulej ibirek lis-sisters b'ħafna vokazzjonijiet u nagħtuhom applawż ukoll lis-sisters li tant jaħdmu għall-Knisja. Ma nixtieq nagħti tislima partikolari lil Giuseppe Borċ Mikallef li qiegħed li żjed saċerdot anzjan ta' dioċeżi, ħadd pjaċir li ġejt. Don Giuseppe, inti peress li il-presbiteru li żjed presbiteru li żjed anzjan tirrappreżenta l-ġenerazzjonijiet kollha u tagħtina eżempju wkoll li għalkemm imżejjem bl-età
u anke bl-aċċakki tal-ħajja ġejt biex tkun magħna u ġeddet il-wedijiet saċerdotali tiegħek quddiem l-isqof imma lil Ġesu. Il-mulej magħkom. Ikun imbirek isem il-mulej. Lajnuna tagħna f'isem il-mulej. Niberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Li